Il-kap eżekuttiv tal-Ermolta, l-Kaptan Clifford Ketkuti, talab li jitnaqqas 70% tas-salarju u l-benefiċċji marbuta mal-pakkett finanzjarju tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Ermolta. Sostna dan il-Ministru responsabbli mill-Linja Nazzjonali tal-Ajru Silvio Xkembri hekk kif bħalissa l-Ermolta għaddejja minn ħafna sfidi kif għaddejjin linji tal-ajru oħrajn. Bl-Ermolta diġà kellha sfidi qabel il-pandemija. Il-Ministru Xkembri spjega li bis-sitwazzjoni preżenti l-Ermolta qed topera b'żewġ ajruplani flok baxra. Tenna li l-Ermolta kienet se tħallas lil dawk li għandha xogħol għalihom, iżda dawk li ntbagħtu d-dar għax m'hemm xogħol għalihom offritilhom pakkett soċjali, paga ta' 1,200 euro fix-xahar. Dan il-pakkett ġie offrut lil ħaddiema kollha li huma fuq il-kuntratt definit u indefinit. Da perjodu li nappella il-Union tal-Cabin Crew Union tal-piloti sabiex jifmu s-sitwazzjoni u jiġbdu ħabel wieħed. Verament inħobbu l-kumpanija l-Ermolta ejja naraw li niġbdu ħabel wieħed. Da mhuwiex mument li nqogħdu nippruvaw ninnegozjaw. Jiġifieri ejja ħalli naraw li ngħaddu dil-burraxka kemm jista' jkun malajr. Il-Ministru Silvio Xkembri spjega kif l-inġinier aċċettaw dan il-pakkett u hekk mistennija li jagħmlu l-ħaddiema tar-rampa u dawk li jagħmlu ċ-check-in. Iżda l-Unjon tal-membri tal-ekwipaġġ irrifjutat din l-offerta sensibbli. Dan fil-waqt li l-Unjon tal-bdoti l-Alpa ma weġbitx għall-offerta. Għaldaqstant l-Ermolta m'għandix għażla oħra li f'dawn iċ-ċirkostanzi ta' nuqqas ta' kooperazzjoni infurmat lid-direttur tax-xogħol li għandha l-intenzjoni li twaqqaf l-impjieg tal-membri tal-ekwipaġġ u l-bdoti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.